B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. U f'din l-ordinazzjoni djakonali ta' ħuna ejjew nitolbu wkoll li l-mulej jitfa' fil-qalb tagħna l-Ispirtu tal-qadi. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalet nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Leħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
jitolbu. U Alla inti timlina bil-ferħ din il-festa li nagħmlu ta' kull sena ġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġagbu bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistoqilna naraw kwiċċ imwiet għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek, jien qedtek profeta fuq il-ġnus. Jien wieġibt: Sidi mulej ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni: tgħidx għadni żgħir, inti tmur kull fejn nibatek u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u messli fommi u qalli l-mulej: ara, qedtlek kliemi fuq fommok. Ara, jiena llum qedtek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej. Mela, il-klim tas-salm huwa mal-art kollha ħajasal leħenhom u ħajtkanta hekk. Mal-art kollha ħajasal leħinhom. Flimkien? Ismewiti xandru l-glorja ta' Alla, emili dert ħabbar il-firxa ta' sema, jum lill-liħor jati l-aħbar, lej lill-liħor iwassal it-tarif. Xaħbaru għan asklihim, ma hemmx leħelli ma jinstemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jinxteret klimhom. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu li fih qegħdin iżommu sħiħ, bih intom salvati. Bil-kelma li jien ħabbartilkom, jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn, jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna, skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum, skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad l-12. Der imbagħad lil aktar minn 500 taħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum. Xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu
u wara lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd jisni twelidt barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Il-mulejjiet, jiena u triq is-sewwa u l-ħajja. Filippu minn ra lili ra lill-missier ukoll. Arim il-Evangelius con San Juan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas: jiena u t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa il-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int li tgħid urini l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li jagħmar fija qiegħed iwettaq l-emin. Emnuni, jien fil-missier u l-missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-emil stess. Tassew, tassew, is-sewwa ngħidilkom: min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien, u akbar minnhom qatt jagħmel, għax jiena sejjer għand il-missier.
U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Bewifa dak li se jorna diaknu Rajandari tal-Aħwa Minuri Cappuccini. Missier omna l-Knisja mqazza titlob minnek torna l-danħuna għal-Ministeru ta' Djakonat. Taf jistħoqlux. Jinnixet li sar stħarriġ fuqu fost il-poplu nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fidmi li jagħti l-parir tiegħu fuqu u minn dan kollu nstab li jistħoqlu l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil danħuna għall-ordni ta' djakonat. Inroddu ħajr lil Alla u nagħtuh ċabċipa kbira. Aziz Brother Ryan, inti qed tiġi ordnat waqt li qegħdin infakru żewġ apostli, tnejn minn dawk magħżula minn Ġesu biex ikun jista' jibgħathom imma qabel xejn jibqgħu miegħu. L-ewwel talba li nagħmel fuqek illum li inti u tiġi ordnat djaknu tiftakar l-ewwel missjoni tagħna hija li nkunu ma' Ġesu u li nkunu ta' Ġesu. Imbagħad fejn jibgħatna nkunu nistgħu nwasslu xrara mill-qalb tiegħu. It-tifkira ta' dawn iż-żewġ apostli tfakkarna fis-sejħa li jagħmlilhom Ġesu. Wieħed kien minn Betsajda, Filippu. L-ieħor kien qarib ta' Ġesu, bin Alfew. Kellhom kuntatt ma' Ġesu b'mod differenti. Imma tnejn laqgħu s-sejħa tiegħu biex ikunu tiegħu u miegħu. Filippu huwa dak li introduċilu lill-Griegi u Ġesu jifraħ meta dak li għamel Filippu se jiltaqa' ma' kultura dominanti f'dak iż-żmien li kienet ukoll kurjuża dwar min kien li ben ta' Alla. Ġesu jitqanqal għal dan il-misteru ta' Filippu. Nawguralek li inti tressaq ħafna erwieħ u qlub lejn Ġesu u li permezz tiegħek Ġesu jibqa' jifraħ fil-misteru tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Iż-żewġ apostli kienu wkoll parti mill-grupp li fil-mument ta' dlam telqu u ħarbu. Imma kienu wkoll dawk li ltaqgħu mal-ħarsa ħanina ta' Ġesu irxoxt u laqgħu t-tislima tiegħu, il-paċi magħkom. Jalla fil-mument ta' dlam ta' ħajtek ibni, inti ma totorx imma tibqa' tixxenna għal dik il-ħarsa ta' Ġesu rxoxt li kontinwament tagħtik il-faraġġ u tgħidlek il-paċi miegħek. Dawn kienu żewġ apostli li fl-aħħar ċena ħallew lil Ġesu jaħslilhom saqajhom. U semgħuh jgħidilhom: intom issejħuli Mgħallem u l-Mulej u tagħmlu tajjeb għax hekk hu. Imma jekk jien li Mgħallem u l-Mulej
siltilkom riġlejkom, ek intom għandkom tagħmlu lil xulxin. U inti tilqa l-Ministeru tad-Djakonat, Aziz hija Ryan, qis li tħalli l-Ġesu ikun il-qaddej tiegħek biex inti mill-eżempju tiegħu issir qaddej tal-poplu ta' Alla. Il-mulej qiegħed isejjaħlek bħala reliġjuż Franġiskan Kapuċċin. Tinsiex l-eruq tas-sejħa tiegħek li hija fuq kollox sejħa biex il-qadi tiegħek ikun qadi preferenzjali għal fqar. Il-qadi tiegħek ma tivvintaħx inti imma jkun frott tal-ubbidjenza lejn is-superjuri leġittimi tiegħek u lejn l-isqof ta' fejn tkun mibgħut. Jalla il-qadi tiegħek ikun qadi fqir imma li jagħmel li ħafna jsiru għanja bil-ħniena u bil-grazzja tal-mulej. Qis li l-qadi tiegħek ikun frott li mħabba safja, mhux imħabba possessiva, jew reba, jew ajura, imma mħabba li twassal lil kulħadd lil kull min jiltaqa' miegħek xrara mill-qalb ħanina ta' Ġesu. Itlob l-interċessjoni ta' Sittna Marija tal-Grazzja li fit-tempju tagħha int qed issir djaknu. Hi għarfet li kienet il-qaddejja tal-mulej. Għarfet li l-mulej ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. U l-ewwel istint tagħha kien li titlaq taġġel lejn il-għoljiet biex tkun ta' qadi u servizz lill-qaribta tagħha Elisabetta. Qis li Sittna Marija tal-Grazzja, Aziz hija Ryan, tgħalmek tkun għaddej irżin. Itlob lill-qaddisin kollha tal-Ordni Kapuċċin u itlob il-mulej li fil-ħnina tiegħu bil-qadi li se jsejjaħlek għalih iwaslek ukoll għall-qdusija. Aziz ibni, qabel tersaq biex tirċievi l-ordni tad-djakonat, jeħtieġ tisqar quddiem il-poplu rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid tkun ikkonsagrat għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' jdejja u bloti tal-Ispirtu Santu. Iva, irrid. Trid inti b'imħabba u b'umiltà taqdi l-uffiċċju ta' djaknu biex tkun ta' għajnuna l-ordni saċerdotali u taġid għal poplu Nisrani. Iva, irrid. Trid iżżomm il-misteri tal-fidi f'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandar bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u tradizzjoni tal-Knisja. Iva, irrid. Lest tħaddan iċ-ċelibat. Trid tħares għal dejjem dan il-proponiment tiegħek bħala sinjal tal-għoti sħiħ ta' ruħek lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewwiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Iva, irrid. Trid tħares u tħeġġeġ fik l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se tidħol u f'dan l-ispirtu tiċċelebra bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tiegħek għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Iva, irrid.
Trid issawwar dejjem iżjed ħajtek fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollok fidejk il-ġisem u d-demm tiegħu. Iva irrid bil-għajnuna ta' Alla. Twiegħat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassalha għat-tmiem. Nitolbu ħuti eżis lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħina tiegħu jogħġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dan il-qaddej li qiegħed jaħtru għall-ordni tad-djakonat. Addisa Mariom Alla, San Mikil, Angeli Addisa ta' Alla, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, San Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Publio, Sant'Ignazio ta' Antiochia, San Laurenz, San Vincenz, San Efrem, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Cecilia, San Girgor, Santo Istin, San Martin, San Carlo Borromeo, San Benedetto, San Francisco, San Domenico, Sant'Ignazio, San Francisco Saverio,
San Felice min Cantalice, San Laurens min Brindisi, San Pio min Pietralcina, San Leopoldo Mandic, San Juan Maria Vianney, San George Preca, Santa Catarina ta Siena, Santa Teresa ta Gesù, Beato Ignazio, Beata Deodata, Addisin collata Allah, Urihnin amana, Nin kul deni, Min kul tnub, Mil mewta dejjem, Bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, lilna midim bin, Mex il-Knisja tiegħek u ħarisa, Zom l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, Birek lil dan il-mażul tiegħek, Birek u qaddes lil dan il-mażul tiegħek, Birek qaddes u konsagra lil dan il-mażul tiegħek, Ibad ħaddiema ġodda għal-ħsad tiegħek, Ħati paċi u ftehim tassew lil popli kollha, Urinina ma' kull minhom ġarrab, Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek, Ġesu iben għall-ħaj, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna,
il-qamulej tal tagħna fil-ħina tiegħek, wettaq bit-tjieba u l-għajnuna tiegħek dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Birek u qaddes lil dan ħuna li fil-fema tagħna jidrinna li għandna nofruh għall-qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna. Kun maħna nitolbuk Alla li tista' kollox, inti tagħti l-grazzi tqassam il-karigi fil-grad tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fi kien nifsek, inti kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Inti li knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi ta' qada fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-għaġeb. Inti tagħtiha li tikber tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fiha ministeru qaddis imqassam fi 3 gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek bħalma fil-bidu kont għażilt lill-ulied Levi biex jaqdu fit-tabernaklu imqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-Apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u x-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu qiegħdu jdejhom fuqhom ħallewhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa tasliem fuq dan il-qaddej tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djaknu ħajaqdi l-artali imqazza tiegħek. Ibgħat fuq u nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwih bis-7 doni tal-grazzja tiegħu ħalli jaqdi bil-fedeltà l-ħidma tal-ministeru tiegħu. Jalla jikber fih ukoll kull xorta ta' virtù, jimtela b'imħabba safja, ikollu ħelqa l-morda u l-fqar, ikun irżin bit-tħaddim tas-seta tiegħu, iħares il-bjuda ta' ruħu u jimxi fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-imġiba tiegħu xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajtu iqanqal lil poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jixbħu. Għamel li jibqa' sal-aħħar qawwi fi Kristu, b'xjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalih. Wara li fuq l-art ikun għex bħal ibnek li ġi fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistoqlu mbagħad fis-sema isaltan miegħu li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
ارجع. U l-Evanġelu ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Il-paċi miegħek ibni.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apposti San Filippu u San Ġagbu u għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħida lill knisja tiegħek imma dejjem tibqa' tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Lord.
Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Isqof tagħna Charles, Sfid konċelebranti l-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll dan il-qaddej tiegħek li llum ġie ordnat Ministru tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qadisin kollha li għexu fih-biberija tiegħek issa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Amen.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Bid-don għaddisa li ċivejna saffi mulej l-għajnejn ta' ruħna biex mal-apposti San Filippu u San Ġagbu naraw lilek fibnek u jkollna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Alla li sejjaħlek għal-qaddi tal-bnedmin fil-knisja tiegħu jagħtik ħeġġa kbira l-ħulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Amen. Lilek li tak il-ministeru ħadd ippriedka l-Evanġelju ta' Kristu jgħinek biex inti u tgħix skont il-kelma tiegħu tkun xut tiegħu kollok sinċerità u ħerqa. Lilek li għamlek amministratur tal-misteri tiegħu jagħtik li tkun tixbaħ lill-Ibnu Ġesu Kristu u tkun fid-dinja ministru tal-għaqda u tas-sliem. U lilkom il-koll li tinsabu hawn miġbura iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-rodu ħajr il-lana. Amen.